Nilqawkom lura fil-programm L-Għodwa t-Tajba, wetkom illi ħajkonna l-ewwel intervista dwar organizzazzjoni li ġġib l-isem ta' Drachma. U fil-fatt ħanibdew din l-ewwel intervista llum. Magħna llum għandna lill-Miss Louisa Grech, grazzi ħafna tal-li inaqgħet magħna. Grazzi. U tal-li aċċettajt ukoll l-istadina tagħna. Grazzi tal-istadina. L-ewwel ħanibdew bit-tifsira Drachma Parents. Drachma, xi tfisser? Mela, Drachma fil-verità hija munita żgħira ħafna, munita griga. Imma aħna l-isem ħadnieh mis-silta tal-Vanġelu fejn il-mara tilfet id-drakma u kien set id-dar kollha biex issiba din id-drakma u ferħet meta sabet din id-drakma. U hija analoġija qisha xebħ ma' dak li jiġri lilna bħala parents ta' persuni LGBTQI. Fil-fatt, ħanitkellmu fuq Drachma Parents, jien introduċejt aktar kmieni wkoll. Għall-benefiċċju dawk li kemm għadhom kemm għadhom ma' nissa, qed nitkellmu fuq għada l-ġenituri ta' persuni li jħossu ġibda jew kellha jkollhom orjentazzjoni sesswali differenti minn dik li aħna nqisu bħala n-norma fil-komunità tagħna. Però ibbażata wkoll fuq il-fidi, fuq ir-reliġjon. Ġifieri Drachma Parents, kif inhu l-isem tal-għaqda. Kif bdiet, kif żviluppat l-istorja u għal fejn twaqfet fuq kollox? Mela dawn di twaqfet xi 12-il sena ilu. U kien hemm grupp ta' ġenituri li saru jafu l-itfal tagħhom huma gay u kellu ipprovaw jfittxu l-għajnuna u ma sabu minn imkien. Meta persuna toħroġ li gay, coming out ngħidula, il-parents la matrit jixukjaw ruhom. Forsi kunu qegħdin jħossu xi ħaġa jew jinjotaw xi ħaġa ma qatt ma tkun ċara. U dawn naturalment ma sabu l-ebda għajnuna u ddeċidew li jintaqgħu ftit kienu xi tliet kopji kollox jiġifieri u kellhom is-support ta' patri li qiegħed issa l-Brażil. U kienu qegħdin jitkellmu bejniethom u ddeċidew li jippruvaw jagħmlu dan is-support group għal parents. U dan huwa support group biex aħna inkollna spazju safe fejn nkun issa nintaqgħu, nitkellmu, nixxerjaw l-esperjenzi tagħna u dak li jiena hemm ġew ma joħroġ. Ġifieri ma nistgħux noqogħdu mpaċċu fuq l-istejjer ta' ħadd ieħor, fint? Ġifieri dik hija importanti ħafna. Qed tirreferi fit-terminu ta' aħna. Għax ovvjament inti għaddejt minn din l-esperjenza wkoll. Iva, jien għaddejt minn din l-esperjenza wkoll. Probabbilment l-iktar mistoqsija diffiċli wieħed jista' jsaqsija lill-ġenituri għax jfissru t-tfal għalik. Jiena t-tfal għalija huma teżor kbir. Ma nistax nimmaġina kieku ma kellix tfal kif kont inħossni, imma tfal jiena dejjem ħabbejthom u għadni nħobbhom u huma teżor kbira lija. Huma minn huma, huma x'in huma, huma prezzjużi. Jiena bħala ġenitur ovvjament nifhmek u diffiċli, l-mistoqsija diffiċli għax diffiċli ssib il-kliem. Inti ovvjament bħala omm għaddejt minn esperjenza pjuttost partikolari. Iva. Għaddejna minn esperjenzi da xej partikolari, iva. Fil-verità, x'aħna l-ewwel kondomt biex ikolli tfal, imbagħad meta kelli tfal kelli ġissu bim xurxin, imbagħad kelli tifla u konna ferħanin ħafna bit-tifla għax xtaqt tifla wkoll, imma din it-tifla sfortunatament ta' sena u disa' xhur tilfet ħajjita quddiem il-bib tad-dar tiegħi. Kienet trawma kbira ħafna. Trawma li għadna nejxu sal-ġurnata tal-lum fil-verità. Mal-kemm għal-qed issa 28 years li mietet jiġifieri, imma kienet għadha innoċenti ħafna. Mbagħad wara ftit, jiġifieri xi sena wara, li mietet hi kelli tarbija oħra li twildet bid-Down syndrome, kelli tifel ieħor li twildet bid-Down syndrome. Allura mbagħad fl-aħħar jiġifieri ħareġ wieħed mill-oħrajn li huwa gej, jiġifieri l-istorja hija sort of pass wara pass tippreparana kważi biex inkunu nistgħu npoġġu hawnhekk u nitkellmu issa ġifieri. X'kien l-ewwel ħsieb tiegħek meta bħalhom
sirt taf bċertezza li t-tifel tiegħek huwa gej, kifet inti aktar kmini, m'għandix dubju li jkun hemm ċertu affarijiet li inti bħala ġenitur ħadd innota. Aha. Aħna ħa ngħidlek ħafna drabi inti tkun qed tara affarijiet u tkun qed tinnegom qed tgħid le mhux veru, mhux hekk kif qed naħseb jiena. Fint, u t-tifel tiegħi fil-verità qatt ma qalli essaġġ kelli nsaqsi ħina. U saqsejtu ġifieri xi sentejn wara li kien teġa' sifer biex jaħdem barra. Qatlu smatlu nista' nsaqsik mistoqsija, qatlu inti gej u m'intix gej. Qalli jiena sebtek li taf ma. Qatlu orrajt, qatlu l-importanti li issa naf iċ-ċert. Imma mbagħad ġifieri kpejna flimkien mhux hekk u annaqtu jiena għalija. Kif għatlek, it-tfal huma prezzjużi. Ma nistax nimmaġina. Għalkemm naf li hija diffiċli ħafna, il-trauma tagħha kollha hija qiebsa. Ġifri l-vjaġġ huwa qiebes u huwa twil. Da mhux billi tgħid jgħidlek u sa ġimgħa wara ċċettajt u mxejna, ġifieri, fint it could take years to come. Mhux li ma jkunx hemm aċċettazzjoni, ma li dejjem ikollok qishom xewqat firħa, fimt, li dja mhux veru, li mhux hekk. Fil-verità biex nippreċiżaw meta konna qed nitkellmu, inti qed li mhijiex problema li hu gej, però bħala hom. Le mhijiex problema li hija. Tinkwieta kif il-kumplament tas-soċjetà ser titratta li t-tifel tiegħek għax ngħidu kif inhi. Illum aktar miftuħin dwar is-suġġett u aktar informazzjoni. Nara bidla, per eżempju, jien it-tifla tiegħi li għandha 14-il sena, statikas jekk. Le, żgħażagħ naħseb huma aktar miftuħin, mhux kollha forsi imma huma aktar miftuħin. Imma aħna trabbejna forsi f'ambjent fejn il-Knisja kellha ħafna sejf fuq dak li tajt. U aħna bħala Drachma Parents qegħdin nippruvaw ikollna taħdidiet mal-Knisja mod verament ġifieri biex naraw bidla. Huwa taw ħafna nies insara wkoll ġifieri li għadhom jaħsbu li tkun gej hija għażla, a choice, a lifestyle, u mhijiex la għażla waqas lifestyle hija xi ħaġa li daw it-tfal tagħna jitwildu biha. U jiġġieldu kontra tagħha ħafna, ġifieri hemm huma stess jibatu ħafna sakemm joħorġu biex ikunu jistgħu jesprimu lilhom infushom, sakemm jaċċettaw lilhom infushom kifin huma. Ġifieri din għandna dbatija minn ħafna lati, fimt, ġifieri huma jbatu, aħna nbatu, imma mbagħad eventwalment nistgħu nersqu lej xulxin. Fimt, huma jkollhom il-kuraġġ biex jgħidulna. Aħna għall-ewwel nkunu xokkjati u in-denial u ma rridux nkunu nafu u forsi ikun hemm sfortunatament fil-rabja tal-mument jgħidulhom itilqu li mid-dar, you know? Imma jekk inti tieqaf tirrealizza li dan huwa ibnek jew bintek u int twellidtom, int rabbejthom, int ħabbejthom, allura issa ġifieri fej forsi l-iktar li għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Se tagħtihom daqqa ta' siqgħu titfaħħhom il-barra. U l-inċidenza tas-suwiċidju sfortunatament hija għoli ħafna. Jiġifieri lill-ġenituri ninkoraġġihom ħafna jiena biex kemm jista' jkun jifqu, jikdmu l-sinhom, jidħlu jikbu bikja x'imkien u fejn ma jarawhom xulidhom u jfittxu l-għajnuna. Għax jekk ma tfittix l-għajnuna diffiċli ħafna. Aħna domna biex nfittxu l-għajnuna, ta' ġifieri mhux qed nitħaq bihom jew xi ħaġa hekk għax aħna domna biex nfittxu l-għajnuna. Ma mbagħad meta fittixta sibt li hemmhekk kelli oażi. Oażi ta' nies li jifhmuni, oażi ta' paċi, oażi ta' sharing fejn stajna ngħinu l-xulxin. L-istorja ta' kull waħda u wieħed minna hija differenti, ħatmu l-istess, imma hemm ħafna affarijiet li huma l-istess. Ma nistax ma ninnutax il-passjoni li qed titkellem bih. Ovvjament qed titkellem minn esperjenza diretta fuq kull minnu ġenituri jaf xi jfissru l-ulied għalih. Ġifieri nista' nifhem l-emozzjoni. Louisa, aħna
l-lum sirna soċjetà li nismaw kemm il-darba l-iktar avvanzati f'ċertu affarijiet fejtħol dan il-qasam. Imma kieku kelli nsaqsik bħalhom kif tħares lejna bħala soċjetà? Aħna vera qed naċċettaw id-diversità. Jew pereżempju inti semmejt is-safar. Sfortunatament hija trend komuni ta' persuni li jħossu ġibda differenti. Illi su at some point jiddeċidu li jirdu jitilqu anke jekk għal ftit żmien forsi mill-pajjiż. Isu break kważi mill-komunità. Kif tħares lihom dawn l-affarijiet? Jiena dawn l-affarijiet jinkwetawni u dal-aħħar kien hawn kwistjoni sħiħa ġifieri fuq dil-biċċa xogħol. Għax għataw grupp sostanzjali ta' nies li għalihom hija problema li jkun hemm ugwaljanza bejn kulħadd. Fint? Ma nixtieqx niġġudika x'dan kulħadd għandu l-baggage tiegħu ta' ġifieri mhux kwistjoni ta' dan. Ma jiena fil-fatt anki f'dal-ktieb li ħriġna bħala grupp u lidna rigal hemm ħafna stejjer. U jiena fil-fatt l-istorja tiegħi dik kienet. X'se jiġri mit-tifel tiegħi meta s-soċjetà ssir taf li huwa gej. U anki sakemm għadna lill-familjari, sakemm għadna lill-ħbieb, sakemm għadna in-nies li forsi naħdmu magħhom, kienet qiebsa ħafna għax qatt ma tkun taf x'reazzjoni se ssib. U kien hemm ġifieri nuħu eżempji minn anki minn familji oħrajn, kien hemm minn il-familja ħassita li ma se tattajt qatt lil ħadd u baqgħet dejjem imwerwra li xi ħadd se jsir jaf. Kien hemm familji li meta qalulhom il-familja tagħhom warbithom, kien hemm minn il-ħbieb tagħhom warbuhom, ġifieri dana huwa hija xi ħaġa li aħna għadna nesperjenzaw, fimt? Hija xi ħaġa li lilna tkidna, mhux għax iwarbu lilna, għax iwarbu lill-uliedna. Għax uliedna fl-aħħar mill-aħħar, jekk jien ħabbejtu meta kien żgħir u kellu dawk il-karezzi kollha. Mhux hekk. Inbidel issa sar mostru, sar alien dan, fimt ġifieri, mhuwiex mhix il-każ, fimt ġifieri. Maħniex qed nitkellmu fuq xi ħaġa negattiva, nitkellmu fuq bidla forsi illi però naħseb illi kien hawn bidla tal-mod kif inħarsu lejn. Le, kien hawn ħafna bidli pożittivi. Kien hemm ħafna xejn ġifieri il-nies LGBTQI qed iħossuhom iktar jistgħu jkunu iktar open. Fimt qabel ma kontx tistgħu, ġifieri kienu jiżżewġu u joqogħdu fiż-żwieġ forsi li ma kienux kontenti fih, u forsi kienu kontenti fih ukoll. Kien hemm u għad hemm pajjiżi fejn li jkollok orjentazzjoni sesswali differenti għadha punishable jew bil-ħabs jew bil-dik ta' anke swat. Swat u l-kundanna tal-mowt u ħafna minnhom. Louisa, il-Drachma Parents lilek b'mod evidenti għenitek u jiena naf persona oħra illi entuha lilha u l-familja tagħha f'dal moment partikolari u bajnuna biex niċċaraw ma jfissirx illi isma' ħanejnuk biex tikkonvinċi għax dal-aħħar smajna ħafna affarijiet tikkonvinċi t-tifel jew t-tifla li hemm realtà oħra jew xi ħaġa. Hija support group kif semmejt tajjeb int biex wieħed post fejn wieħed jiftaħ qalbu u jista' jitkellem u anke jitgħallem mill-esperjenzi ta' ħadd ieħor ukoll. Jiena m'għandix dubju li hawn xi ħadd li hemm nies hemm barra li qegħdin jarawna u jinsabu f'din is-sitwazzjoni. U naf ukoll b'każijiet li qegħdin f'din il-fażi li semmejt inti issa ta' ħabi biża mill-komunità madwarhom. Biża anka kultant mill-partner tagħhom stess fl-istess dar, raġel jew mara. Iva. Nixtieqek tieħu tikkażajra ħin biex titkellem ma' dan nies issa fuq it-television tgħidilhom kif jistgħu jikkuntattjawkom x'jistgħu jsibu minn Drachma Parents. Mela, ħana jgħidilhom x'jistgħu jsibu minn Drachma Parents. L-ewwel nies Drachma Parents tħalt f'ambjent fejn huwa sigur, safe. U dik importanti ħafna. Aħna nirrispettaw l-istejjer ta' kulħadd u nisimgħu l-istejjer ta' kulħadd.
U l-iktar ħaġa importanti li hemm hemmhekk li inti tista' titkellem, tkun taf li tista' titkellem u tajt kważi your innermost feelings, l-iktar affarijiet ta' ġewwa nett li qed jinkwetawk, qed jdejquk, għax taf li ħaddieħor għadda minnhom u jista' jgħidlek u x'għamel fis-sitwazzjoni tiegħu. Naturalment, mhux kull ħaġa tottal kulħadd, imma tgħin ħafna għax meta inti titkellem fuq għall-biċċa meta inti tkun tista' tixxerja ma' nies li jistgħu jifhmuk, bla ma trid tistrih. U la darba tistrih, tista' tibda timxi passi żgħar il quddiem. Tajjeb, jiġifieri dana ma tistax taħseb li se tiġi laqgħa waħda u se dan. Aw trid tkompli tattendi u tibqa' aħna nitolbu flimkien, nixxerjaw flimkien. Nirriflettu flimkien, hemm ħafna affarijiet hekk u hemm ambjent sabiħ ħafna. Ambjent sabiħ ħafna. Għax ħafna minnhom għaddew minn qar minnek, għaddew minn u għadhom għaddejjin minn sitwazzjonijiet bħalek, jiġifieri ma hemm ħadd li wasal x'imkien, għax anki aħna li forsi qegħdin nidru quddiem it-television u hekk. Ikun hemm momenti meta narġgħu naqgħu back to step one, għax hekk hija l-ħajja, inżulu tluħ, inżulu tluħ, darba tkun il fuq u darba tajt illum rieta ħnina. Fix-xuż oħrajn u xejn. Xi dwejja għandi, fint? Jiġifieri issa Drachma Parents qegħdin nintaqgħu online bħalissa mħabba l-COVID naturalment għax qed nipprovaw kemm jista' jkun nevitaw il-dana. Min jixtieq jikkontattjana jista' jibgħat email fuq drachmaparents@gmail.com jew inkella iċempel fuq telephone number 99454581. Dak huwa n-numru personali tiegħi, jiġifieri jistgħu jitkellmu miegħi. U mbagħad jekk iridu jaqsmu l-istorja tagħhom miegħi. Mbagħad jekk iridu jistgħu jgħidu li nixtieq nattendi, jew għalissa ma nixtieqx nattendi, jiġifieri Louisa, hemm l-ebda sforz. Hemm ħafna iktar x'tixtaqt nitkellem dwarhom kif taf int, però il-ħin ma jaħfira l ħadd li ħanamlu, però din intervista ħantellawha online fuq il-Facebook page illi fuq hux għandu l-intervista tal-programm. U fih ħan inkludu wkoll il-telephone number li semmejtu anke li Gmail address biex dak li jkun dak. U nerġa' nistinnek biex forsi l-qudiem ikollna ċans nerġgħu nistidnuk għall-programm tagħna. Grazzi immens tal-li ġejt u tal-iqsam din l-esperjenza tiegħek magħna. Drachma Parents mela fitxu l-Facebook page Gordon Page, il-page mhux il-profile u hemmhekk tkunu tistgħu issibu wkoll l-intervista aktar tard.